ħbieb, nsellimilkom u nistedinkom għal video ieħor minn tiegħi. Hawnhekk qed taraw il-petna quddiemi tajjeb, ġifieri ħandoqilkom fuq il-petna u ħandoqilkom diska Maltija tal-Klub New Quarry li jisima l-bajja tal-Melliħa. Naħseb il-melliħin kollha jħedu biċċir b'din kanzunettu iddedikata għall-bajja tal-Melliħa ovvja. Mela għalikom il-bajja tal-Melliħa speċjalment għall-melliħin kollha. Minn għandi fuq il-petne tiegħi. Tajjeb? Kanzunetta il-bajja tal-Melliħa imdaqqa minni fuq il-pjanu lill-Melliħin kollha. Sorry fuq il-petne qed ngħid għax pjanu ħarġet li skużawni. Fuq il-petne għall-Melliħin kollha. Grazzi li tal-li smajtuni.